Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Dan kien id-diskors tal-Prim Ministru fil-bidu ta' Lulju wara il-mewt ta' priġuniera mara li kienet 12 persuna li mietet fil-ħabs kemm ilu taħt it-tmexxija tal-Kurunell Alex Dalli. Illum, xahar wara, m'hemm ebda ħiel li s-sitwazzjoni f'Kordin tiebet, anzi, kellna l-aħbar ta' priġunier ieħor li prova jneħħi ħajtu bidejh u l-instab kważi bla ħajja fiċ-ċella tiegħu. Dan il-każ ta' raġel ta' 30 sena seħħ il-ħadd tal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar, il-priġunier li hu Malti ittieħed b'urġenza l-Isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat fil-periklu li jitlef ħajtu. Jidher li fil-ħin tal-attentat ir-raġel kien waħdu fiċ-ċella. Rapporti qed jindikaw li fl-aħħar ġimgħat fl-ebda ħin ma kien hemm indikazzjonijiet li r-raġel kienet ibati minn xi problemi. U issa, wara dan l-aħħar każ, it-tmexxija tal-ħabs tinsab mill-ġdid taħt pressjoni. Bil-Ministru Byron Camilleri li huwa responsabbli mill-ħabs qed jibqa' jgħid li ħafna mill-imwiet f'Kordin huma naturali minkejja li ebda sezzjoni tal-midja marat il-konklużjonijiet tal-inkjesti li saru. Anke dwar il-każ tal-ħadd infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Doreen Clark filwaqt il-Gvern ħabbar li apart inkjesta maġisterjali se tkun qed issir inkjesta indipendenti u li se titmexxa mill-psikjatra Anton Grek. Miegħu se jkollu lil Janice Formosa Pace u it-tabib George Grek. L-eżem ta' Formosa Pace fil-bord ta' din l-inkjesta diġà qajjem dubji serji dwar kemm il-Gvern irid li l-verità dwar is-sitwazzjoni tal-ħabs toħroġ fil-pubbliku. Dan għaliex Formosa Pace irriżenjat mill-bord tal-governanza tal-ħabs biex tkun tista' sservi f'bord ta' inkjesta dwar l-istess ħabs, sitwazzjoni li ħafna qed jaraw bħala konflitt ta' interess. Dan il-bord għandu 60 ġurnata biex jipprovdi lill-Ministru Byron Camilleri b'sett ta' proposti sabiex is-sitwazzjoni fil-ħabs tinbidel.